In-negattività tal-Partit Nazzjonalista din il-ġimgħa spikkat ukoll fost kull kritika li saret lil Malta Biennale.art, partikolarment meta siti internazzjonali rinomati fl-aħħar żminijiet kellhom kliem ta' tifħir għal dan l-avveniment prestiġjuż internazzjonali li qed jiġi organizzat għall-ewwel darba f'pajjiżna. Waqt li l-Euronews, Forbes, il-Guardian u oħrajn, partikolarment il-UNESCO li tagħti il-patronaġġ tagħha lill-avveniment, poġġew lil Malta fuq il-kalendarju kulturali dinji, il-Partit Nazzjonalista daħħal sensiela ta' mistoqsijiet parlamentari biex ipoġġi fid-dubju l-organizzazzjoni ta' dan il-festival li attira diġà numru ta' turisti apposta għalih. Iżjed minn hekk u flimkien ma' opinjonisti u media li soltu jappoġġjawh rikbu fuq artiklu singolari barrani minn sit li attakka kull edizzjoni tal-Biennale. Fil-każ tal-Malta Biennale.art maqdar il-fatt li dan ma jitrattax il-kwistjoni tal-abort u ma jsemmix lil Daphne Caruana Galizia. Bekk il-forzi tal-lemin qabdu miegħu u ħarġu jħarfu li kien hemm nuqqas ta' trasparenza, spejjeż żejda min irid iżur il-Biennale jew li mhux qed jiġu organizzati żjarat għat-tfal tal-iskejjel. Dan iżda huwa il-bot mill-verità u ntis biss biex bħas-soltu jipprova joħloq xi delli kraħ fuq pajjiżna f'mument li jinsab f'għajnejn id-dinja kulturali. Anke l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali ħareġ jikkundanna l-attakk insensat li sar fi stqarrija maġla mill-kelliema tal-Oppożizzjoni Ġuli Zara, sempliċement biex tiġi espressa n-negattività tas-soltu. Il-Malta Biennale.art li qed jiġi organizzat minn Heritage Malta permezz tal-Mużew Nazzjonali tal-Arti bisħubija mal-Kunsill Malti għall-Arti qed jesponi qatt ta' padiljuni b'xogħlijiet ta' artisti magħrufa mifruxin f'diversi siti u postijiet storiċi madwar il-pajjiż. Mill-Belt Valletta u l-Kottonera għal Ħaġar Qim u l-Imnajdra fil-Qrendi sal-Ġgantija Fawdex.